Bosta ġenituri ta' studenti ta' bejn is-7 snin u 11 sena kienu favur li t-tfal tagħhom jibqgħu jingħataw iż-żejt tal-ħuta. Dan ħareġ minn riċerka pubblikata wara l-istudenti li attendu l-iskola ta' St. Joseph Mater Konsili Reħal ġdid li bejn Marzu u Ġunju tas-sena skolastika li għaddiet kienu fit-tielet, ir-raba', il-5 u 6 sena ħadu sehem fi proġett pilota. One News tkellem ma' Charles Mikallef, riċerkatur u anke ġenitur li amministra dan il-proġett u tkellem fuq oħrajn dwar il-benefiċċju li għandu iż-żejt tal-ħuta. Waħda minn raġuni tal-fejn ħassejt li għandna nibdew ukoll dan il-proġett ta' żejt tal-ħuta kienet waqt il-pandemija. Dik tfisser li l-hawnhekk kellna challenge allura qed nisma' l nexxinna nagħmlu waqt il-pandemija mela jien nexxinna nagħmlu anke fi żmien il-brazzi. U l-oħra ħabba l-fatt li bdew joħorġu riċerki li vitamina D tibboostja l-immunity, l-immune system. U ż-żejt tal-ħuta fih il-vitamina D wkoll. Fl-imoddi iż-żejt tal-ħuta kien jingħata lill-istudenti fl-iskola li apparti li fih vitamini li jsaħħu l-għadam fih ukoll omega 3 li jgħin il-moħħ. Bid-differenza li llum il-ġurnata żejt tal-ħuta jiġi f'kapsuli b'tomiet itjieb minn dak li kien jingħata snin ilu. Mikallef li flimkien mal-amministrazzjoni tal-iskola wettqu dan l-istudju appella biex jerġa' jibda jingħata żejt tal-ħuta. L-għan tagħna kien li naġa' għajmu awareness, naġa' ndawru r-rota 40 sena ilu. Iċċekkjajt ukoll jidilli li l-ebda pajjiż fid-dinja mu qed jqassam iż-żejt tal-ħuta. U lek Malta għandha ċans tad-deb li tista' terġa' tkun l-ewwel pajjiż li terġa' tqassam iż-żejt tal-ħuta wara waqfa ta' xi kważi 40 sena.